Iċ-ċentru San Franġisk f'Taqali li huwa l-post minn fejn tingħata l-kura lill-annimali ra bidla kbira tul l-aħħar ġimgħat biex ftit oħra f'pajjiżna jibda jaħdem l-ewwel sptar veterinarju. Meta żorna l-post fl-aħħar jiem stajna nxommu r-rieħa ta' apparat ġdid fjamant jinħareġ mill-boros u apprezzajna d-dera ta' post mill-isbaħ m'għammar bl-aqwa faċilitajiet li kienu installati b'mod differenti ħafna minn kif kienu sa qabel din il-bidla. Kollox ġi merfuħ mill-art biex kollox jista' jiġi imnaddaf tajjeb, jista' jiġi diżinfettat tajjeb, hawnhekk mhux se jkun hawn aktar tixrid ta' ilma jew inkella ħasil b'xi power wash jew. Allura ġew sistemi ta' drains li ovvjament kollox ġi deżignat partijiet tal-oħra u ovvjament imbagħad kull parti tal-isptar tista' tiġi diżinfettata awtomatikament parti fejn jintuża. Kita Tart li huwa l-operatur il-ġdid fisser kif il-bidla minn post ta' aftercare għal sptar fissret ukoll bidliet fil-mod kif huwa mqassam il-bini. Dan sar b'konsultazzjoni ma' esperti u tobba u din id-darba ċerti żoni se jkunu ristretti għal veterinarji u infermiera biss. Dawn il-bidliet ma kinux faċli, dak li fl-modi kien deskritt bħala state of the art kellu nuqqasijiet kbar. Aħna kellna naqalgħu radikalment kullimkien kien hemm flow ta' drainage anki taħt fit-torba u fl-art, allura prattikament kienna niżvojtaw kullimkien għax kien kullimkien kontaminat. Ridna ovvjament nerġa' nagħtu l-konkos kullimkien u ovvjament nerġa' nagħtu l-pavimentar ġdid fl-isptar kollu. Mal-operatur il-ġdid tkellimna dwar il-problemi li kien hemm fil-post fil-passat. Ma dorniex mal-lewża u għednielu li taħt l-operatur ieħor il-prezzijiet kienu eżaġerati u kultant intużaw prattiċi qarrieqa. Aħna forsi d-differenza li ħanamlu hija li aħna se nistabbilixxu price list, ħajkun hemm price list li ovvjament ħadd indika meta inti ħadd ċertu interventi after hours, meta ħadd ċertu interventi festi pubbliċi jew nkella s-sibt jew il-ħadd. Imma ovvjament għax dik jimplika wkoll li għandek nies li qegħdin jaħdmu b'overtime jew qegħdin jaħdmu ċertu ħinijiet awkward hours li ovvjament jitlu fix-shift system and so on and so forth. Fi kliemu l-ispejjeż hemm qegħdin biex sptar bħal dan jitmexxa, iżda wieħed prezzijiet raġonevoli biskont għall-NGOs. Il-kobbor tal-isptar ippermetta li l-annimali tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali ikunu separati minn dawk tal-privat. B'hekk ġiet indirizzata kwistjoni oħra tal-passat fejn tal-privat kienu jibżaw li l-annimali tagħhom jiġu kontaminati minn dawk li forsi nġabru mit-triq. Dawk li jħobbu l-annimali żgur li jħarsu l-qudiem għal dawn il-bidliet. Nittamaw biss li din id-darba San Franġisk ma jkidniex.